Il-Partit Nazzjonalista jimportaħ, ħajuri, ħajaħdem, bisħiħ, ma'kom, stedina miftuħa, żgħażagħ u oħrajn illi titkellmu magħna, tiddialogaw magħna u flimkien verament narġgħu nagħtu Malta li għandha soċjetà li importa. Dan kien l-appell tal-kap tal-Partit Nazzjonalista fuq il-fosos tal-Florjana meta ltaqgħu ġie intervistat minn numru ta' żgħażagħ. Partit Nazzjonalista żagħżugħ Adrian Delija qal li huwa jrid li l-Partit Nazzjonalista jerġa' jsir żagħżugħ b'idejat ġodda li se jwasslu lill-partit għall-għanijiet tiegħu. Iż-żgħażagħ huma l-enerġija ta' nazzjon, il-futur tas-soċjetà u dan il-futur għandu jinbena fuq soċjetà li jimpurta. Preferenza l-ħidma tal-MZPN u kif ukoll tat-Team Start, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li fih dan il-partit iż-żgħażagħ qed jingħataw anki l-opportunità li jitalmu u jkunu innovattivi. It-think tank tal-Partit Nazzjonalista dik li hija inizjattiva għal future leaders, il-mexxejja tagħda millum. Iż-żgħażagħ illi huma il-futur ta' pajjiżna illum. Opportunitajiet għaż-żgħażagħ tagħna Adrian Delija qal li hemm meħtieġa li ż-żgħażagħ ikomplu l-istudji tagħhom f'kull aspett fuq bażi ta' eċċellenza u sostna li r-riżors Malti u għal-moħħ u l-Malti minn dejjem wera li hu kapaċi u dan anki l-bot minn xtutna. L-ambjent mistoqsi fuq dan, Adrian Delija qal li din l-akbar sfida li qed iħabbat wiċċu dan il-pajjiż u qal li fil-passat saru nuqqasijiet jista' jħares il-qudiem. Il-Partit Nazzjonalista irid illi l-ambjent ikun fiċ-ċentru, ikun priorità tal-politika tagħna. Hemm bżonn ta' enerġija sostenibbli li tassew tħares lill-ambjent. Illi l-enerġija alternattiva nagħmluha priorità. Għandna r-riżorsi semmejthom qabel. Għandna r-riżors tar-riħ, tax-xemx, tal-baħar, tal-mewġ. Ejja nużawhom. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista wkoll għamel referenza riċiklaġġ u fuq kif hemm il-ħtieġa li l-pajjiż ibiddel il-lenti li ħares lejn din il-problema. L-iskart flok problema imbidluh f'opportunità. Nużaw inqas u dak li aħna minflok narmu jirnexxilna nagħmluh enerġija. Adrian Delija għamel referenza fuq l-importanza li żgħażagħ jingħataw vuċi li jkunu rappreżentati u għalhekk il-Partit Nazzjonalista emmen fil-vot 16, iżda wkoll il-partit jemmen li żgħażagħ hemm bżonn jingħataw aktar. Il-valur tal-Partit Nazzjonalista huwa li kulħadd jgħix ħajja tranquilla u li l-ġid komuni jitqassam bejn kulħadd u li ma jkunx hawn inġustizzji. Mistoqsi fuq l-abort Adrian Delija qal il-valur tal-ħajja huwa l-valur essenzjali li għamilna umani u għalhekk il-Partit Nazzjonalista jemmen li l-ħajja hija sagra u għalhekk mistħoqilha li tkun stmata mill-bidu sal-aħħar. Alla ħares nibdew naħsbu li għax is-soċjetà tinbidel qed taġġel qed tiżviluppa nistgħu nilagħbu mal-ħajja. Il-ħajja hija valur illi il-Partit Nazzjonalista ma jilabx dwarha. Mal-ħajja ma nilabux, mill-konċepiment sal-mewt huwa valur li dejjem ħaddanna, għadna, inħadnu u ħanibqgħu inħadnu bl-ikbar saħħa u konvinzjoni. Fuq drittijiet tal-LGBTI, Adrian Delija qal li hemm bżonn li jsir aktar u li l-Partit Nazzjonalista jemmen f'soċjetà li verament jimpurta li ma jkunx hemm intolleranza lejn l-ebda persuna. Niggarantixxu li ħadd ma jħossu kalpestat, ħadd ma jħossu barrani jew intimidat jew stigmatizzat fuq il-post tax-xogħol, fil-familji jew fis-soċjetà tagħna. Mistoqsi fuq il-korruzzjoni u li kieku u Prim Ministru x'kien jagħmel kieku membru fih dan il-partit iwettaq il-korruzzjoni, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija wieġeb hekk. Zero tolerance to corruption. Zero tolerance to corruption. Ma naħsibx li nittituba għal iktar minn ftit minuti jekk irriżulta li xi ħadd qrib tiegħi, xi ħadd fl-intimità tal-poter, xi ħadd f'ministeru ikollu kumpaniji fil-Panama jew f'postijiet li huwa ċar li qegħdin hemm biex jiġu evażi it-taxxi u jsir money laundering.
Il-qorti tilqa' talba tal-kap tal-Oppożizzjoni u tordna l-Avukat Ġenerali biex jagħti x-xhieda tiegħu. Adrian D'Elia qal li din il-ġlieda hija xhieda ħajja ta' ġlieda lejn il-libertà tal-espressjoni u d-demokrazija. Lejn it-tmiem, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian D'Elia ingħata tifkira xkejkna ta' din is-serata e kif ingħata pittura tiegħu miż-żgħażagħ preżenti.